Għal darb'oħra l-Prim Ministru Robert Abela reġa' għażel illi jibgħat messaġġi konfliġenti fir-rigward tal-pandemija tal-COVID-19. Iżda skontu il-messaġġi huma ċari u mhux qed iħawdu lin-nies. Stess qed li ħanaħarbu niġru ftit waret li fadilna ġimgħat ta' sagrifiċċju. Għax in-nies mhux qed tgħidhom il-verità u turhom stampa ċara ta' dak li għaddejjin minnu. Ara eżatt ċatt. Il-verità hi li fid-diskors tiegħu tal-ħadd Abela tkellem dwar l-irkupru ekonomiku li tant u meħtieġ fejn ħin minnhom qal li fadal ġimgħat ta' sagrifiċċju u ftit wara qal li dalwaqt naħarbu niġru il qudiem. Fadal ġimgħat ta' sagrifiċċju x'iridu nagħmlu, inħares il qudiem li naħħarbu niġru l qudiem. Din it-tip ta' politika qed toħloq rabja fost il-ħaddiema u n-nies fin-negozju hekk kif mhux qed tingħatalhom stampa ċara ta' dak li għaddej minnu pajjiżna minħabba din il-pandemija. Iżda biex ikompli jħawwat lil poplu waqt li kien qed indirizza laqgħa tal-Kabinett li saret fil-Kunsill Lokali tal-Fgura, il-Prim Ministru qal li qed iħares il qudiem lejn numru ta' ġimgħat fejn pajjiżna jibda dieħel lejn irkupru ekonomiku, xi ħaġa li tmur kontra dak li qed jgħidu l-ekonomisti stess. Issa li qegħdin ħarsu lejn numru ta' ġimgħat li nibdew bil-mod dieħlin lejn il-fażi ta' irkupru ekonomiku. Fil-fatt dan il-kliem jikkontrasta bil-kbir ma' dak li qed ikun imbassar fejn diversi esperti f'dan is-settur qed isostnu li fadal diversi xhur biex Malta tirkupra minn din id-daqqa ekonomika. Huwa ħażin li politiku ipinġi stampa li ma tkunx reali. Waqt l-istess laqgħa tal-Kabinett Robert Abela ammetta li bħalissa f'pajjiżna hemm diversi nies li jinsabu imħasba dwar is-sitwazzjonijiet preżenti fosthom id-daqqa li ħadu il-każini u tal-bars kawża ta' din il-pandemija, kif ukoll dak li qed jintlaqtu mill-problema tal-kirjiet. Bil-Prim Ministru ikun reattiv għal sitwazzjoni diffiċli tefa' dawl fuq għall-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech aktar minn ġimgħa ilu. Intant meta kien mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar jekk kellux diskussjonijiet mal-UHM Voice of the Workers dwar il-kuntratt ta' tliet li nataw lil privat, il-Prim Ministru bħalma għamel il-ħadd reġa' naqas milli jwieġeb. Diskuti mal-UHM fuq id-din ta' ċesparijiet. Diġà ġejt mistoqsi id-domanda mill-kollega tiegħek il-bieraħ. Weġibta u m'għandix xi nżid ma' dak li għadt. Kien il-Prim Ministru stess li ħadd filgħodu ikkonferma li l-unions, it-tobba u l-infermiera qed jiġu skartati mill-Gvern fil-ftehim il-ġdid li qed jaħdem fuqhom ma' steward dwar l-isptarijiet pubbliċi, taħdidiet li għaddejjin minn wara dar kulħadd.